Il-kap nazzjonalista Bernard Grech imbarazza lid-deputati tiegħu meta l-ħadd filgħodu waqt intervista fuq il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista irrimarka li min jikkritika lil partit fil-beraħ m'għandux intenzjonijiet tajbin. Barra l-Parlament it-tnejn filgħaxija Bernard Grech ikkonferma li fil-partit tiegħu hemm min qed jagħmel il-ħsara u jeżisti ġlied kbir. Kont qed tirreferi l-bieraħ, Dr. Grech, b'intenzjonijiet ħsiena. F'liema sens? Fil-intervista tal-bieraħ min kont qed tirreferi għal Jason Azzopardi Kull min b'xi mod jipprova jagħmel ħsara flok jaħdem fl-interess tal-pajjiż u tal-partit. Dak li qal il-ħadd u kompla jsostnih it-tnejn filgħaxija, Grech ħoloq skumdità fost deputati tiegħu minn fazzjonijiet differenti. Carol Aquilina, deputat li ħadem u tkellem fil-beraħ kontra Adrian Delija biex dan jitqaċċat minn kap tal-partit, der evidentement skomdu u imbarazzat. Onorevoli, taqbel ma' Bernard Grech li min jikkritika wara l-partit għandu intenzjonijiet ħsiena? M'għandix kummenti xintikom. M'għandekx kummenti sentejn ilu kienu tajbin daw ġifieri. M'għandix kummenti xintikom. Ma taqbilx mal-kap ġifieri. Deputat ieħor li ħassu imbarazzat f'sitwazzjoni ta' partit maqsum kien Tony Bezzina. Taqbel mal-kap Bernard Grech li min jikkritika barra m'għandux intenzjonijiet tajbin? Mistoqsija sempliċi perit. Taqbel minti mal-kap? Taqbel li min jikkritika barra m'għandux intenzjonijiet tajbin? Mhux mistoqsija diffiċli, imma perit. Dan fil-waqt li Ivan Bartolo rid jgħidilna li Bernard Grech ma qalx li min jikkritika l-partit fil-beraħ ikun qed jagħmel il-ħsara. Ma naħdux li qalek ta' Qal il-bieraħ. biex miegħu qed interpretu ħażin ta'. Iżda fil-fatt dan hu dak li qal Bernard Grech il-ħadd filgħodu. Inti qatt ma jista' jkollok intenzjoni tajba illi tmur fil-pubbliku u tattakka jew tipprova tkisser il-partit meta inti taf li għandek strutturi fil-partit illi l-amendments għandna nużawhom biex intejbu dawk l-affarijiet li ma jkunux fl-opinjoni tagħna sejrin tajjeb. U din dikjarazzjonijiet bħal dawn illi bihom kompla jimbarazza mod partikolari lid deputati tal-Blue Heroes li għamlu 3 snin sħaħ jitkellmu fil-beraħ u jfixklu lil predeċessur tiegħu, Bernard Grech imbagħad ma kienx jaf se jaqbad jgħid meta Dlonk ġie mfakkar x'sar lil ta' qablu biex ħadlu postu hu. Sentejn ilu kienet tajjeb allura? Insellmilkom, grazzi.